Residenti minn lokalitajiet fin-nofsinhar tal-pajjiż qed jiġu trattati bħala ċittadini tat-tieni klassi. Il-Partit Laburista kkundanna din l-attitudni minn Gonzi PN wara sensiela ta' każijiet li żviluppaw fl-aħħar xhur u li ħolqu inkonvenjent lir-residenti. Fosthom ix-xogħol fuq triq 8 ta' Deċembru f'Bormla li qed isir bla konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali. Il-kelliem ewlieni Laburista Silvio Parnis semma wkoll il-proġett quddiem il-klabb Cospicua Rangers li jiżdied mal-lista ta' wedid li baqgħu qatt ma twettqu. Silvio Parnis qal li l-proġett ta' Baċir numru 1 se jibqa' monument ieħor tal-inkompetenza tas-sistema Gonzi PN. In-nuqqas ta' pjanar u n-nuqqas ta' tlestija tax-xogħol fil-ħin waslu għall-inkonvenjent ta' residenti Bormliżi u kienu affettwati b'mod ħażin ċelebrazzjonijiet li jsiru f'din il-lokalità. Jekk jingħata l-fiduċja tal-poplu, il-Partit Laburista wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss se jassigura li kull ċittadin f'Malta u Għawdex ikun trattat b'rispett irrispettivament mill-liema żona ta' Malta ikun ġej.